اكيد انا ابن عم كان بيستعصي عليك يا دوم. Ftit ħin liberu jgħin l-immaġinazzjoni u tgħidli x'qatt tagħmel din il-ġimgħa fil-ħin liberu tiegħek. Kelli ħafna x'nagħmel, imma kelli dan il-ħsieb li baqa' jdur f'moħħi. Li kieku l-politikanti mhumiex politikanti u m'għandhomx il-professjon li għandhom. Kieku x'jagħmlu b'ħajjithom? Nibdew b'waħda ħafifa, Claudette Buttigieg kieku nimmaġinat terġa' lura f'xi show televiżiv jew tagħmel xi spettaklu. Jew flok tipprova titkellemi tippreżenta programm fejn tistieden xi esperti. Esperti li jafux qed jgħidu u mhux fuq il-101 ta' għax jiġilha bħal David Take. Barra! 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 Shame on you! Shame on you! Professuri u esperti li jgħalmuna pereżempju dwar il-qasam tas-saħħa. Għax biex titkellem, trid tkun tifhemu. Għax i li ġiem id-dinja tal-ispettaklu baqat iżżomm l-spotlights fuqha. Imma għarraġunijiet żbaljati, divertiment kontinwu froċċi żball jew taħwida dwar settur li m'inhiex konvint li fehem qed iżaċċinu. Però difett kbir illi għandna bħalissa fis-sistema tas-saħħa hija illi l-kura fil-komunità tneħħiet minn mal-Ministeru tas-Saħħa u qiegħda mal-Ministeru tal-Affarijiet Soċjali. Hemmhekk naħseb illi qegħdin noħolqu naqra problema. L-anzjani, le, le. L-anzjani, l-anzjani. Iva, però. CEO huwa Dr. Renzo De Gabriele li huwa pigattani. U mali nara lil Toni Bezzina ngħid il-laħwa dan kemm jidher sott isur xi bennej Alla jbierku jew anzi nimmaġinaħ xi handyman biex kun jista' jagħmel ix-xogħol fil-każin tal-Partit Nazzjonalista mingħajr ma jsallab xi povru ħaddim tal-Gvern. U Jason Azzopardi, politikant u avukat li santa ħniena tispikka fih l-qdusija. Ara ma jistħux ta' raġel integru bħalu tellgħuh il-qorti. Allura għamlu xenata. U tant kemm iħobb il-ġustizzja li rid jibdel il-ġudikant għal kif jaħseb li hu l-aħjaru. Apparti li mista' ġbin kemm jaħdem bruħu u bġismu għal klijenti tiegħu. Kieku mhux fil-politika, Jason Azzopardi flok forċina mal-vara, nimmaġinaħ u l-vara, il-qaddis protettur tal-ġustizzja Maltija. U ma ninsewx anke naħa tal-gvern, pereżempju Evarist Bartolo, bħal kull kittieb li jispirak, ta' kull filgħodu fuq Facebook itina l-aġġornament dwar il-mixja li jkun għamel jew xi messaġġ mimli tal-imiet u affarijiet sbieħ. L-Evarist Bartolo nimmaġinaħ lifestyle coach jew travel blogger, il-Gulliver jew il-Marco Polo ta' Malta. U Silvio Parnis, dan naraħ filantropu full-time. Diġa nafu li jħobb idur ma' nies biex jara li kollox sew u jekk għandhomx bżonn xi ħaġa. U b'kuxjenza soċjali li ma tonqosx, nafu li jekk jibqa' miexi fuq il-passi ta' Santa Teresa ta' Kalkutta, il-beatifikazzjoni miex fil-bot. San Silvio taraħ ġdid. David Agius, David Usain Agius Bolt, sena ilu għalinna li għanna nkunu sportivi. Ma taħsibx li qed dawn l-affarijiet li qed tagħmlu intom hawnhekk, qed tarmgħu minn kmieni. Tox tejr, għasra, ta' għaffajt, zbiħt l-ħortiv, we be keep active, ek tejden l-Europa u kol, keep active. Pero, sportiv eżatt, ma nimmaġinaħx. Iktar nimmaġinaħx xi coach jikmanda l-dakull li jħordonnu bil-frosta tal-wib. U l-importanti li ħadd ma jikkopja u jimbotta. U nittama u koll li ħadd ma jgħaddi kummenti zejda u jiġu sospiż. Good afternoon, David. Wara ġimgħat tgħidu li l-British Virgin Islands u l-Jersey huma pajjiż. Taħseb li nimbutak attent. Nimbutani, għax timbutani. Għatlek attent għax jaħseb li nimbutak palsejħdak, pala l-kotija. E, u Tonio Fenek, u jeddi mux ovja, għallu ġar, jew dealer tal-karozzi. Konrad Mizzi, b'dak il-wiċ daħkan u karatru ċajtir, nimmaġinaħ kif raw ħafna f-servej ftit ta' zminilu. Babysitter. Godfrey Farrugia, għal-bidu weħilt, imman batet dan il-wiċ nafu x'imkien. Muskettier ta' integrità u valuri għarhom wiċċ wieħed.
U Marta Sportelli u Joe Mizzi qatt ma jaqblu f'waħda. Allura nimmaġinhom kopja ħelwa ta' sewwieqa ta' karozzi tal-linja. U Owen Bonnici forsi ma timmaġinax imma mid-dera hemm potenzjal ta' rockstar jew kitarrist prim. Il-Prim Ministru ifhem jagħmel marketing tajjeb għal pajjiżna u mħajjar ngħid li jagħmel marketing manager tajjeb. Però għalfini ta' dan is-servizz fejn niġbdu ftit sajn kulħadd ngħid li nimmaġinax bħala bejjieħ li kapaċi anke jbiħissilġ lil xi ħadd fin-North Pole. U fl-aħħar nett Simon Busuttil li t-talent u l-ini tiegħu ħadd tagħdu ma fehm eżatt x'inhu. Tgħid ċiklist professjonali le għalkemm bil-parsa għajn soldi tiegħu wasal qabel il-mutur Lance Armstrong. U mort ix-xogħol bir-rota, jien mort ix-xogħol bir-rota u rnexxieli nasal qabel il-mutur li kien hemm quddiemi, ġbid lir-ritratti u l-karozza li kien qed tiġbed il-video. Irnexxieli nasal qabel u nixtieq nistiednek Prim Ministru biex tibda tidħol ix-xogħol miegħi bir-rota. Jew ma nafx kantant famuż li jimla l-istadiums bl-eluf iħarsu leħ b'ammirazzjoni. Blewx għandu xorti jipprova jżomm il-PN maqgħud. U nittama li kulħadd ħa dawn il-ftit minuti bħala ċajta mod kif ninbxu ftit u ma neħdux lilna nfusna b'serjetà żejda. Miskin min jitħaq bija! Għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-messaġġ huwa wieħed ċar u sempliċi. Għajnejn il-politiku għandhom dejjem jibqgħu fuq il-ħtiġijiet tal-poplu biex ilkoll ngħixu dejjem f'ġejjin aħjar. Saha.